Però fil-waqt li s-saċerdot trid ikollu impenn personali, ġifieri li jagħti każ verament moħħu b'qalbu bil-preżenza tiegħu, is-saċerdot trid joqgħod attent jgħidilna Ġwanni Pawlu Tieni fil-ħidma tiegħu maż-żgħażagħ illi ma jpoġġix lilu nnifsu fiċ-ċentru fil-ħidma maż-żgħażagħ, imma jibqa' jpoġġi lill-Alla fiċ-ċentru. Ġwanni Pawlu Tieni jispira ruħu lilu nnifsu għal dajn l-insistenza li qed jagħmel. Meta Ġesu jgħid lil dak iż-żagħżugħani għalfejn qed tgħidli tajjeb, Alla biss huwa tajjeb. Ġesu mhux qed jiċħad li huwa Alla ċertament bil-qed hekk. Imma Ġesu fil-missjoni tiegħu dejjem poġġa l-Alla l-missier fiċ-ċentru. Għandna ħafna frażi bħal dawn, jien ma ġejtx nagħmel ir-rida tiegħi imma rrida tal-missier li batni. Kemm il-darba dawk li l-missier jagħtini ħadd ma jaħtafhom li minn idejja. Jiġifieri Ġesu dejjem kien ifittex li jħalli l-missier fiċ-ċentru. U kif Ġesu kien iħalli l-missier fiċ-ċentru tal-missjoni tiegħu, is-saċerdot li tħalli l-Kristu fiċ-ċentru tal-missjoni tiegħu. Is-saċerdot ma jaħdimx maż-żgħażagħ biex jinqeda bihom ħalli jħossu tajjeb li qed jagħmel il-ġid. Le, ma biex ipoġġi l-Ġesu fiċ-ċentru tar-relazzjoni tiegħu maż-żgħażagħ. Għax huwa Ġesu biss illi ħajsalvhom. Huwa Ġesu biss